Direzzjoni ċara għall-istudenti tagħna tfisser garanzija għal pajjiż aħjar. Sosna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ma' Net News wara li tnej filgħodu sar il-Freshers Week li qed tiġi organizzata f'Lancaster ħal ġdid fejn eluf ta' studenti reħewla l-istudji tagħhom post-sekondarji wara l-waqfa tas-sajf. Direzzjoni tagħna hija li tkun waħda ċara fejn morru għal xogħol ta' kwalità u allura rridu studenti dejjem aktar ta' kwalità biex verament inweldu ekonomija b'saħħitha, ekonomija ta' kwalità li f'Malta allura jkollok pajjiż aħjar. Fl-ħarjem uħud mill-istudenti rritornaw lura fil-klassijiet fil-waqt li għalu foħra daħlu għall-ewwel darba ħerqana għall-esperjenza ġdida u kapitlu ieħor ta' ħajjithom b'ħafna emozzjonijiet talimiet u ġrajiet li ċertament se jsawruhom fl-irġiel u n-nisa ta' għada. Bosta kienu dawk li waqfu jesprimu ħsibijiet tagħhom ma' Bernard Grech oħrajn sempliċement jirringrazzjaw tal-ħidma li flimkien mat-tim tiegħu qiegħed iwettaq. F'kummenti li qasam ma' Net News, Bernard Grech saħaq illi huwa ta' unur kbir kif l-Emcast li waqqaf propju Gvern Nazzjonalista 23 sen ilu baqa' tul dawn is-snin jilqa' fih dan għexieren ta' eluf ta' studenti illi sawru d-dinja tax-xogħol tal-lum għada. U saħaq illi grazzi għal viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista bosta kienu dawk illi nfetħulhom il-bibien tal-opportunità sabiex waslu kull fejn xtaqhuma. Aħna nibqgħu determinati illi flimkien mal-Emcast imma wkoll ma' istituzzjonijiet oħrajn anke privati inkomplu nisidjaw kif nistgħu nesploraw toroq ġodda ħalli l-istudent Malti jkollu dawn l-opportunitajiet imma rridu wkoll impoġġu mal-industrija biex nifhmu f'liema direzzjoni il-privat jixtieq jinvesti u f'liema direzzjoni rridu allura noffru it-talent u niggwidaw liż-żgħażagħ tagħna biex ikomplu jistudjaw f'kull qasam neċessarju f'dik id-direzzjoni. Akkumpanjat mid-deputati nazzjonalisti Bernice Bonello u Justin Xkembri flimkien ukoll mal-President tal-MZPN Mirjana Kalleja Testa Ferrata Denoto, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sostna li pajjiżna iżda b'mod speċjali iż-żgħażagħ tagħna li huma mhux biss il-futur iżda l-preżent jeħtieġu mudell ekonomiku b'saħħtu li joffri serħan il-moħħ u impjiegi tal-ogħla kwalità.